اشعل الكابيلا هاي بس استمجع مش عارفين سبعمية وتسعة عندكم السنيان كريستو لا روز tal-Knisja ejjew nadoraw ħfija. Knisja ejjew nadoraw ħfija. Kristu u l-arus tal-Knisja ejjew nadorawh. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Arus tal-Knisja ejjew nadorawh fija. Il-Veld tal-Qaddisa u Maħbuba jidwi lana ta' sebħ u foħrija kif ulieda fil-ħeġġa ta' qalbhom jinsġu innu ta' qima lill-għoli u jxandruh 3 persuni magħżula falla wieħed minn dejjem ta' dejjem. Ta' kull darba li nersqu nħabtulek dan il-bieb tħalliniex bla tweġiba, tieqaf qatt tħares fina sal-aħħar dawk il-grazzi li jogħġbok tagħtina sa mal-ġemgħa tal-aħwa tinġabar fil-mistrieħ tal-amara tal-ħienja. Amen. Nsibu issa għas-salmi ninqasmu f'żewġ korrijiet, parti ma' Don Roberto u parti miegħi. Paġna 21. Għandkom is-sinjal isfar. Noqogħdu bil-qeda. Paġna 21. Alla tiegħi int lilek ħerqan infittex. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha nolli dejja u nsejjaħ ismek.
Meta minn dut fuq frieċej fejk niftakar u naħseb fuqek fis-sarjiet tal-lejl. Miegħek tingħaqad ruħi, inti tweżinni bil-leminija tiegħek. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Dar tiegħi tissejjaħ dar it-tal. Imbirek int mulej fit-tempju qaddis tiegħek. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewwiet il-mulej. Birku xemxu qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku nar u sħana il-mulej, birku bart u ksieħ il-mulej. Birku ġlata u silċ il-mulej, birku il-jieli u ġranet il-mulej. Ħadbirek l-art il-mulej, ħadfaħru u tollieħ għal dejjem. Birku ejjun il-mulej, birku ibħra u xmajjar il-mulej. Birku bejjem u imrieħel kollha il-mulej, birku uliet il-bnedmin il-mulej. Birku assisin tal-mulej il-mulej, birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Miżel il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollha tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Imbirek int mulej fit-tempju qaddis tiegħek. Għannu lil-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. ħajfaħruh bisfejn l-isem tiegħu bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom dan hu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Il-mulej fil-ġemgħa ta' ħbiebu, paġna 710. Fejn għandkom is-sinjal aħdar. Minn hemm bdejna. Inwassalkom sal-muntanja imqazza tiegħi u nferraħkom fid-dar tat-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u s-sagrifiċċji tagħkom
ikunu joġbuni tila minn fuq l-artal tiegħi għax dari dar it-talb tissejjaħ għal popli kollha. Umu bil-wieqfa. Bir il-mulej ta' min ifaħru ħafna. Ta' min ifaħru ħafna. Bir il-mulej ta' min ifaħru ħafna. Inqumu bil-wieqfa, il-kantiku ta' Zakkarija nsibuh paġna. Zakkew inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li joqgħod għandek. Dak li serv la telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. Illum din id-dar Alla bad is-salvazzjoni. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Waqaf għalina għawwa salvazzjoni tal-David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fil-modi fom il-profeti għad-disin tiegħu. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat għad-dis tiegħu. Li meħlusin minn idejn l-edewa tagħna naqduh bla biża'. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex taraf lill-poplu tiegħu is-salvazzjoni bil-ħafna tal-lumietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli iż-żjara tax-xemx tiela. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Miġdejt paġna 710. Aħna il-ġebel ħaj il-kol fil-prija fuq Kristu li hu il-ġebla l-magħżula. Tolbu l-missier li jista' kollox għall-Knisja għażiża tiegħu u nistgħu fil-tagħna fija u lejlu. Dini id-dar ta' Alla u l-bieb tas-sema. Missier sid l-għadqa qazza, għadda fid-dejja tiegħek għal-issa u kabbara. Flimkien, għamel li hija timla l-art kollha. Iġma in-naċ kollha flimkien taħt ibnek li huwa waħdu ir-raj tagħhom. Għatija li tagħmel il-frott bil-milja fil-wieħed għal ħasil ta' dejjem. Uri quddiem kulħadd fil-glorja tagħha il-belt tas-sema, Ġerusalem il-ġdida, l-arusa ta' Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti ta' kull sena tfakkarna fil-jum tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' tal li qegħdin nagħmlulek, watina li hawnhekk naqdu dejjem qalb safja u nisbu fil-wasliema. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla, u li jekk ix bisalta fil-klim ma' Spiritu Santu għaddejjem
fina, tina l-faraċ li saħħa il-qlub. Isma talbna ħaris iżel ħdejna rodilna Elsin. Ejja fina biex ruħna bl-ħtija tgħix il-ħajja li nsejna mażmin. L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali insellmulhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Inġbarna fl-imkien hawnhekk sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija. Nagħmel nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu. Min naħa tiegħi sejr ikun għall-Ruħ Filip Camilleri. Dalgħodu però f'dan is-santwarju ta' Marija qed ifakkar 92 sena mid-dedikazzjoni tal-Knisja. Jiġifieri jekk innotaw quddiem is-slalep hemm ix-xemma tixel, 92 sena oħra l-isqof dilek biż-żejt dawk is-slalep u sar post qaddis ikkonsagrat. U tant hija din iċ-ċeremonja ħuti, tant hija ġrajja importanti illi l-parroċċa li tkun jew il-Knisja li tkun tfakkara kull sena. Difatti dalgħodu wara ma lbisniex l-ilbies vjola jew l-ilbies roża li għandu x'jaqsam mal-avvent, le, illum ilbisna l-ilbies sabiħ abjad għax hawnhekk qegħdin infakkru din il-ġrajja. Anke l-qari li sejrin nisimgħu għax hija ġrajja ta' importanza l-aktar kbira meta dan il-post jiġi dedikat lill-Alla. Ejjew għalhekk dan il-momenti nagħtu bidu u nirringrazzjaw l-Alla għal dawn is-snin kollha min jaf kemm grazzi ħarġu minn dan is-santwarju mill-insara li ġew f'riġlejn jitolbu f'riġlejn Marija. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla. Nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħaj. Int li tneħ. Int li tneħ. Int li qiegħed. Nitolbu, o Alla, isimgħu t-talba kemm sabiħa, o Alla, int ta' kull sena tfakkarna fil-jum tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u għatina li hawnhekk naqduk dejjem b'qalb safja u niksbu fidwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej, quddiem il-ġama kollha ta' Iżrael, fetaħ dirajh beraħ lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, la fis-sema il fuq u lanqas hawn isfel fl-art ma hemm Alla ieħor bħalek, għaliex inti lil dawk il-qaddejja tiegħek li jimxu fil-preżenza tiegħek b'qalbhom kollha ma tiksrilhomx il-patt li għamilt magħhom, lanqas ma tonqsilhom mill-imħabba li dejjem urejthom. Imma tgħid tassew li Alla se jgħix fuq l-art. Ara, lanqas biss ismawiet u smawiet ta' smawiet ma jesawk, aħseb wara dan id-daqsxejn ta' tempju li bnejt jien. Għati widen għalhekk mulej, Alla tiegħi, għat-talba u s-supplika tal-qaddej tiegħek. Għati widen għall-lajta ta' ferħ u t-talba ta' dan il-qaddej tiegħek li qiegħed iressaq illum quddiemek. Lejlu nar ħarstek taqleħħiex minn fuq dan it-tempju, imma fuq dan il-post li għalih int kont qed ismi ikun hemm. Isma' it-talba li għamillek il-qaddej tiegħek għal dan il-post. Isma' mela din is-supplika li l-qaddej tiegħek u l-poplu tiegħek Iżrael sewa sew f'dan il-post qegħdin jagħmlulek. Ismana int mis-sema fejn int toqgħod, ismana u waħfrilna. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Żiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-għasfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejt taħdejn l-artali tiegħek, hemm qiegħed iż-żgħar tagħha, mulej tal-eżerċti, sultan u Alla tiegħi. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Ħenjin dawk li jagħmru f'darek huma jfaħruk għal dejjem, ħares u Alla tarka tagħna, ħares lejn is-sultan, il-midluk tiegħek. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq l-għadba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżina. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostol l-Efesin. Ħuti, għadkom m'għandkomx aktar barranin u orba, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla, mibnija il-koll fuq is-sisien tal-Apostoli u l-Profeti, fejn Kristu Ġesu u l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu marbut sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid fid-dar tiegħi min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħħal Ġeriko u kien għaddej mit-traqat tagħha. Mela ikun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-quddiem u tela matina selvaġġa u
għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi Ġesu. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejnietom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lil mulej, ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lil foqra u jekk jien sraqt xi ħaġa lil xi ħadd b'rapporti foloz inroddilu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, illum il-din id-dar ġiet għas-salvazzjoni għax hu wkoll bin Abraham, għax bin il-bniedem ġie biex ifittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Il-qari magħżul għal din l-okkażjoni tal-anniversarju direttament u indirettament jgħallimna kemm il-post ikkonsagrat l-Alla huwa post qaddis. Post fejn wieħed għandu jiġi jitlob, jinġabar. Mhux biss jinġabar fir-ruħ tiegħu internament, imma anke esternament. Il-mod ta' kif tiġi hawn ġew l-imġiba tiegħek, l-ilbies tiegħek għandu jkun u kollu x'jaqsam ma' dan il-post qaddis. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċit. Aħna billi sikwit u jalla hekk sewwa nittawlu u niġu hawn jekk għandna nagħmlu, imma nieħdu ċerta konfidenza ma' dawn il-postijiet hekk eżies u hekk qaddisa. Salamon smajna l-ewwel lezzjoni. Dan hija silta 900 sena ta' 900 sena qabel Kristu. Meta bena it-Tempju ta' Ġerusalem u għamel il-festa tal-konsagrazzjoni kif aħna qegħdin nagħmlu hawn, għamel talba qawwija lill-Alla, talba qawwija. Għati widen mulej għat-talb u supplika tal-qaddej tiegħek. L-ewwel net hemm differenza bejn titlob u supplika. L-kelma supplika ma niskelma bil-Malti, supplikare. Titlob biktar qawwa, biktar intensità. Isemmu, għati widen. Għati widen għall-lajta ta' ferħ li l-qaddej tiegħek qiegħed iressaqlek illum f'din l-okkażjoni tal-konsagrazzjoni. Għati widen Sinjur Alla qed jgħidu Salamun, is-Sultan, il-Kap. Isemgħu. Lejlu nar ħarstek taqlaħiex minn fuq dan it-tempju, kemm sabiħ. Lejlu nar, issa ħarstek jiġifieri mhux tħares biss, imma l-attenzjoni tiegħek, il-kura tiegħek, il-ħsibijiet tiegħek, tneħħihomx minn fuq dan il-post qaddis. Għaliex? Għax inti qed, isimgħu kif qed jargumenta Salamon, ikellem il-Alla ta' għax inti qed ismi ikun hemm. La hemm nismek hemm, allura ħu ħsieb
li dan il-post ikun post qaddis. Isma' mela din it-talba. Din hija talba ħuti ħirġa mill-qalb ta' sultan ta' din id-dinja fl-okkażjoni tal-konsagrazzjoni. Imbagħad il-qari ikompli jola, issa jola. Jiġifieri t-tifsira profonda tiegħu tkompli tola. San Pawl jgħidilna illi aħna bnedmin tempju bil-mamudija bid-dilka ċittadini u aħna ċittadini it-tempju tagħna Ġesu Kristu, il-ġebla importanti, il-ġebla ta' xewka, aħna mibnija fuq it-talim, fuq is-sisien, fuq il-pedamenti ta' min? Tal-profeti u tal-apostli. Mena min jinqata mit-talim li għalmu l-profeti tal-Antik Testament u li għalmu l-apostli mhux mibni, mhux qiegħed fuq il-ġebla, fuq il-pedament ta' Kristu. Imbagħad għandna s-silta sabiħa magħżul hemm siltiet oħrajn ta' meta pereżempju keċċat bejja mit-tempju, jew pereżempju meta l-Pietru qallu inti Pietru u fuq din il-blata nibni l-Knisja tiegħi, imma llum għandna din is-silta ta' dak ir-raġel pubblikan, anzi kien il-kap, Zakkew. Ret jara tela, kellu xewqa. Waw kelma importanti, Ġesu ħares il-fuq, ġifieri jissejħa, ara kemm hu sabiħ, tittifhem il-kliem taf imma. Ġesu isfel, Zakkew fuq siġra. U Ġesu għax ried ibiddel il-ħajja jikkonverti l dak ir-raġel, Ġesu minn isfel ħares lejn Zakkew qed jitolbu Ġesu. Fil-fatt qallu Isa, inżel minn hemm, inżel minn hemm. Għaliex tinżel minn hemm? Għax illum juża darbtejn sal-luqa l-kelma llum. Illum anki f'drabi oħra fil-Vanġelu il-raja ta' Betlem l-anġla qallu illum fil-belt ta' David illum. Fuq is-salib dak il-ħallel qallu illum tkun mija il-ġenna, illum. U hawnhekk juża darbtejn sal-luqa l-kelma illum. Qallu għax illum jeħtieġli noqgħod għandek. Illum irrid niltaqa' miegħek biex tbiddel ħajtek. U Ġesu jikkonkludi hekk, illum f'din id-dar issa hawnhekk hawn nilagħbu mhux dar ġebel, id-dar ta' Zakkew ma kienx il-qalb tiegħu illum fir-ruħ ta' dan il-bniedem Zakkew ġieta s-salvazzjoni. U għalhekk rajna dan il-Vanġelu għax aħna l-kol ħut il-eżis djar ta' Alla, tempji ta' Alla u sirna hekk bil-Magħmudija, bid-dilka taż-żejt tal-Magħmudija u rġajna sirna hekk bis-sagrament tal-konfermazzjoni. Aħna b'ġebel ħaj jgħidilna San Pietru, aħna ġebel illi magħna hemm il-fidwa. Allura jieħud il-eżies inroddulu ħajr il-Ġesu għat-tempji qaddisa tagħna u nkomplu nroddulu ħajr għax aħna tempju midluk biż-żejt imqaddes. Inqumu bil-wifqa u nistqarru l-fidi tagħna solennità jiena nemmen f'Alla wieħed. Dak kollu li għal-fidwa tagħna
James li hu meqjum weġġa' u li tkellem. Nitolbuk mulej għal-Papa il-mexxej tal-Knisja sabiex inti tkompli jiddawlu u tgħinu ħalli jwassalna nitolbu għall-isqfijiet kollaboraturi tiegħu biex bħala rgħajja imexxuna lejn il-merat sbnejni u sħaħ ta' dejjem nitolbu għall-benefatturi ħajjin u mejtin dak li qegħdin ingawdu aħna kollu frott il-benefatturi sabiex il-mulej jogħġbu jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dawn it-talbit mulej nresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej aħna u nfakru llum li fih oġbok timla din id-dar tiegħek bil-glorja u l-qdusija. Nitolbu kamel li aħna stess nkunu offerta li toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Ida Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs radlek il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-disċipli għalilhom ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Filip Kamilleri. Daħħal lilhom u l-erwieħ fid-dawl tas-sem. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobs. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni jagħtina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn paċi. Ħaruf ta' Alla. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
nitolbu. Għatina mulej l-poplu qaddis tiegħek il-frott tal-barka tas-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek fis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Inselmu l-Marija qabel ma mmorru. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.